l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Dan huwa gvern li f'kull deċiżjoni ra li dejjem ikun man-nies u favur il-poplu Malti Wawċi. Iddikjara dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela waqt intervista fuq One Radio il-ħadd filgħodu f'ġimgħa li fiha anke tħabbru inizjattivi jew riżultati pożittivi li se jtejbu il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Dr. Bela nnota b'sodisfazzjoni l-frott pożittiv li qed tħalli l-iskema stabbiltà dan kif l-NSO u ried li fi frar kien hemm nuqqas fl-inflazzjoni. U wasalna għall-firmar ta' dak it-tielet patt soċjali, x'fisser? Għallulna mhux se jkollu ebda effett dan. Li rajna huwa illi mhux biss dawwarna bil-kontra il-kwistjoni tal-inflazzjoni li bdiet tilgħal fuq fil-prezzijiet tal-ikel, però rnexxilna naqsu l-inflazzjoni tal-prezzijiet tal-ikel b'1.2%. U rnexxilna nerġgħu niġu waqwa minn stati membri oħrajn fit-trażżin tal-inflazzjoni fuq il-prezzijiet tal-ikel, jiġifieri l-effett b'saħħtu li kellha din miżura. X'kien? L-ewwel wieħed ta' traħħis ta' 15% fuq ir-recommended retail price. Dak kienet l-ewwel vantaġġ tagħha, però ikbar minn hekk il-vantaġġ li tat ta' stabbiltà. Il-Prim Ministru fakkar ukoll fl-għajnuna li qed tingħata fil-prezzijiet tal-enerġija u l-fuel fejn hawnhekk ukoll il-Gvern ra li jkun ma' nies u li l-peace li ġabet magħha x-xena internazzjonali ma jirfgħux huma. Fil-ġimgħa li ġie inawgurat iċ-ċentru tas-saħħa f'Ħal-Qormi Dr. Bela semma kif qed jiġu investiti 10 miljun euro fuq medda ta' snin biex kull lokalità f'pajjiżna jkollha ċentru tas-saħħa aktar moderna jew berġa' mnejn jinqdew in-nies. Apparti dan Dr. Bela semma kif Gvern Laburista huwa kommess li jibqa' jsaħħaħ l-għajnuna lil first time buyers. U dawn huma l-miżuri li rridu nibqgħu nagħmlu għal darb'oħra hemmhekk tkabbir ekonomiku illi jissarraf fit-tisħiħ tal-ġid komuni u ngħinu lil dak il-persuni li jkunu jeħtieġu dik l-għajnuna f'mument fejn forsi jkollok il-lom li tkun għadha fl-ikbar parti tagħha, kollok li max għaddej fuqha, nemmen li din hija għotja li rridu nibqgħu inżommu hemmhekk hija waħda b'saħħitha u li tgħin ħafna biex aktar persuni jsiru sidin ta' darhom. Dwar il-ħatra ta' President, il-Prim Ministru spjega kif din hija l-ewwel darba li l-enfasi ma kienx biss dwar il-kwalitajiet, iżda wkoll dwar il-ħtieġa li l-Parlament jaqbel. Il-Prim Ministru temm messaġġ dwar jum il-ħelsien li se jiġi ċċelebrat mill-Partit Laburista nhar it-tlieta li ġej fil-Birgu. Infakru lil ta' qabilna u l-achievements kbar li ġabru ma bagħad iridu nitkellmu wkoll dwar il-futur. U l-messaġġ ta' nhar it-tlieta fil-waqt li se jkollu dan ir-rikonoxximent lejn il-passat se jkun qed jitkellem ukoll dwar il-viżjoni u tkomplija ta' twettiq tal-viżjoni ta' pajjiżna għall-futur nibqgħu nożżu dak il-prinċipji li sawar fina l-periodu minn Kumintov anke bdil-kisba ta' 45 sena ilu u naturalment imbagħad nevolvuhom għal dawk il-soċjetà moderna tal-lum teħtieġ u qed taspira l-futur tagħha.